sabiex jaqraw l-ktieb, għaw tfal li ma tantx nafu, oħrajn li huma ħbieb. X'gost meta nisma' storja xi ċajta jew tad-daħ, tal-biża mamma mija jew waħda li qatt ma smajt. Jiena noqgħod ferm attenta daw l-istejjer veru sbieħ, jien il-kotba ferm inħabba nara kif kemm nifraħ bih. Jiena noqgħod ferm attenta daw l-istejjer veru sbieħ, jien il-kotba ferm inħabba nara kif kemm nifraħ bih. Kif intom tfal? Jien Miss Grace fisem l-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu flimkien ma' Giuseppe qegħdin hawn biex naqraw storja flimkien. Kif inti Giuseppe? Jiena tajjeb, grazzi. Kif intom tfal? Naħseb li tajbin u ġvera tfal u qegħdin għall-lest biex tisimgħu l-istorja. Bravi tfal! Jien ukoll ħanoqgħod bil-qiegħda nisma' l-istorja. L-istorja tal-lum jisimha Griġjo l-Qattus. U hekk għandna l-Qattus. Selminhom l-tfal, Griġjo. Miaw, miaw. Bravu, bravu. U hekk Giuseppe ħajoqgħod bil-qiegħda f'postu wkoll, joqgħod bravu u nisimgħu l-istorja. Griġjo l-Qattus. Kitba ta' Francesca Cutajar u disini ta' Zvetlana Magro, ktib miġjub mill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu, kif ukoll Klabb Kotba Maltin. U waranna l-ħarsetta tfal. Il-ħarsetta tejna nifhmu aktar l-istorja u ġvera, l-istorja li għandna fil-ktib tal-lum. Il-ħajja ta' Griġjo kienet mimlija avventuri, uħud minnhom kemm xejn riskjużi. Għalkemm kien qattus tad-dar xorta kien iħobb jiġġerra mat-toroq tar-raħal, li kieku kien jaf x'kien hemm lest għalih żgur ma kienx joħroġ f'lejlet il-miliet. U ejja naraw tfal l-istorja tal-lum. Interessanti tidher di Giuseppe. Iva ħafna, ħafna. Mela tfal, kien l-ħabta tal-milietu u Griġjo qattus imdaqqas, sufi u gris kien qiegħed ix-xamplat mitfuh fuq tapit igawdi sħana tal-heater. Miaw, miaw, miaw. U hawnhekk għandna l-Griġjo. Għalkemm Griġjo kien qattus ta' ġewwa, sidu kien jafdaħ barra fil-bitħa matul il-ġurnata. U iżda Griġjo ma tantx kien idum magħluq bejn l-erba' ħitan, kien jitla' jiġri it-taraġ li jagħti għal fuq il-bejt u jitla' iħuf fuq il-bjut, imur jara u jarrex tfal idur. Jaqbes minn ċin tal-ieħor u jipprova jsib ma' min jagħmel ħbieb ġodda. Ejjew naraw kif ħadd tkompli din l-istorja, Giuseppe. Iva, kemm sabiħa. Mela tfal lejlit il-miliet fl-24 ta' Diċembru, Griġjo telaq bħas-soltu għal rieħu. Kien minnhom sema' qattusa tnewwa. Mjaw, mjaw. Tnewwa, mjaw. Jisek tikbi. Griġjo waqaf ħesrem, waqaf daqqa waħda biex jara minn fejn kien ġej il-ħoss. Minnu fih nduna li qattusa falqa fil-viċin kienet inqabdet ġo borża tal-plastik. Miskina ja ħasra! Kif inqabdet fil-borża tal-plastik? Jew naraw kif mela tfal. Griġjo kien jaf li biex jgħinha kellu jaqbes oli ta' żewġ sulari. Ma kienx l-ewwel darba li qabes u għalhekk għamel il-qalb. Ħares sew madwaru biex ikun ċert li ma kien hemm xejn. Żamm in-nifs il-ġewwa, wieħed tnejn tlieta u qabes għal isfel. Ir-riħ kien jinħass kiesaħ ma' wiċċu imma kesħa
ma kienx qed iħoss bl-eċċitament li kellu fuqu. U għanna l-istampi tfal. Mela sejjer isalva l-Qattusa bebbuxija u jara x'ġara. U bum! Griġjo stabat mal-art. Għadni ħajja l-erwi! Għal bejnu u bejn ruħu u jmiss wiċċu, id-deħ u saqaħ biex jara kien xadu sħiħ. F'ħakkatajn telaq jiġri b'kemm kellu saħħa lejn l-għalqa. F'daqqa waħda ġifieri, ħakkatajn. Il-babi batek! Għaltlu minnu fih il-Qattusa bebbuxija. Ġejt inħarbeġ fil-borza forsi nitrija għax bdejt ixxom riħa ta' ħut u miflok tajt idi ma fl-iskun tal-ħġiġ. Mela ma jafux li l-ħġiġ niseparaw u nirriċiklaw. Mjaw, mjaw! Għal Griġjo irrabjat. Miskina l-Qattusa bebbuxija. Weġġet idejha bil-fliexkun tal-ħġieġ. Bil-paċenzja kollha Griġjo ħareġ id il-Qattusa mill-fliexkun u bil-galbu neħħa l-ħġieġ li kien daħlilha. Beda jilaq il-ferita biex jieqaf id-demm. Tgħix kemm irringrazzjatu u għanqitu magħha. Griġjo ħassu gburi bih innifsu u lebbet biex imur lura d-dar. Bejna żaqqu bdiet gerger bil-ġuħ u bejna x'kien diġà beda jitla', iżda issa kif kien se jitla' x'waħda din, kif kien se jitla' x'waħda din minn dak l-oli li qabeż tfal, żewġ sulari. Aj ma żaqqix biċċa ġralli. Għal Griġjo telaq jiġri lejn id-dar jittama li xi ħadd joħroġ u jarah. Ma kienx jaf x'hawn kien għadu jrid jidħol fih. Ara Giuseppe, qed idewwilha l-ferita Griġjo, il-Qattusa. X'ħlawet il-trija l-ewwel għajnuna. Veru, l-ewwel għajnuna tfal, minant Griġjo. U issa Griġjo qiegħed inkwetat għax ma jafx kif se jmur lura d-dar. Ma laħaqx għamel 4 passi oħra li ma darux għalih 3 tikli feroċi jimbħu bis-snierhom mikxurin. Griġjo twerwer, sur fuq hemm xewk. Fejn jaħrab ma kellux. Waslet tiegħi? Sewwa jinsidi wara daħħiġ il-biki. Qali terter bil-biża'. Hekk kif kelb minnhom tasalt biex jaqbeż fuq Griġjo, il-Qattusa bebbuxija tfaċċat minn wara l-kelb u granfat ma' għolqu. Griġjo sab ix-xoqqa f'moxta u attakka l-kelb ta' ma' ġenbu. Ġifieri sab l-okkażjoni ta' dak il-mument ix-xoqqa f'moxta u attakka l-kelb ta' ma' ġenbu. Baw waw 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 u bandemonju ta' għajjat ta' klieb u qtates. Fid-dadija tal-mument Griġjo ħass xibka taqbdu u tollih il-fuq. Beda jitħabat kemm jiflaħ biex joħroġ minna iżda kien kollu għal xejn. Mit-toqob tax-xibka seta' jara l-Qattusa bebbuxija taħrab u ż-żewġ tiklieb maqbudin. Mit-taġen għal ġonnar. Ġifieri mill-ħażin għal aktar ħażin. Griġjo kien se jagħtih ferħ tal-ġenn. Issa żgur ma kienx se jerġa' jiltaqa' ma' sidu. Mix-xibka spiċċa ġo gaġġa.
ma kienx jaf x'laqtu, lanqas rid jemmen minn xiex kien għadda. Issa x'kien se jiġri minnu? Għala għajnejh u prova jistrieħ. Mjaw, mjaw, mjaw. U hawnhekk għandna l-Griġjo fix-xibka u l-Griġjo fil-gaġġa. Miskin Giuseppe, inqabad. Ejwa nqabad fix-xibka u fil-gaġġa tfal. Issa naraw x'ħa jiġri. Iva tfal, u hekk kif kienet se tmur għajnu bih, ħarġuh mill-gaġġa u sapruħu ġo banju il-masħun. Ħasluh, dewwuh u tawh l-ikel. Iżda Griġjo ma kellu aptit ta' xejn, ma kellu ġuħ tfal, u żgur kien inkwitat. Kienet iħoss in-nuqqas tal-familja tiegħu. Saddew 3 ijiem u qalbu maqsuma Griġjo baqa' ma miss xejn ma ħalqu. Sa dan it-tant sidu l-familja tiegħu daru mar-raħal kollu jfittxuh u staqsew lill-ġirien tagħhom jekk lemħux. Iva tfal, u fir-raba' jum Sid Griġjo kien qiegħed iqalleb fil-paġni tal-midja soċjali meta fil-pront ra ritratt ta' Griġjo. Sidu ġabajneħ wara widneħ. Ġifieri, ħa sorpriża tfal. Griġjo kien instab u ġabar minn Assoċjazzjoni tal-Annimali Abbandonati. Vera, Giuseppe? Iva tfal, iva. U minnu fih ir-raġel għamel il-kuraġġ u ċempel biex jara minn fejn kellu jmur jiġbor il-Qattus. Bravo, hej! Mela tfal, salva Griġjo għax l-Assoċjazzjoni tal-Annimali Abbandonati ġabritu x'vera tagħtu jiekol ħaslitu hekk għandu jkun tfal. Meta naraw xi annimali abbandonati mhux nituhom jieklu biss imma nċemplu l-Assoċjazzjoni tal-Annimali Abbandonati għax hekk dawn jaqsmu triq. U tajjarhom karozza ma nkunu għamilna xejn tal-ġid aħna. Lisa tfal, ħudu ħsieb u wejdu lill-ġenituri. Min jistenna jitenna u wara ġranet ta' stennija tistgħu timmaġinaw x'fer kbir ħassew Griġjo u Sidu meta reġgħu naqdu flimkien u jintrass ma' Sidu fuq is-sufan. Sib Griġjo mar fil-qattusa bebbuxija. Tgħid kienet fiqitilha l-ferita. Tgħid kien se jerġa' jiltaqa' magħha. Daw jaddulu l-ħsibijiet bil-moħħu tfal fuq il-qattusa bebbuxija. Iva Giuseppe, ħabbel rasu għalija tfal u hekk għandu jkun. U hekk wasalna fit-tmiem tal-istorja. Nispera li uġbitkom tfal u nitalmu ħafna minna veru tfal. Iva, Griġjo tal-ewwel għajnuna lill-qattusa bebbuxija tfal u salva. U lilu mbagħad salva ħadd ieħor. Ekku tfal. Kif qalilkom Giuseppe? Issa tfal, ngħidu saħħa u ċaw lil xulxin. Issa Giuseppe, ejja ħankantaw. Lestu dejkom il-fuq. Saħħa u ċaw, narawk nerġgħu nintaqgħu. Saħħa u ċaw, narawk m'għandumux. Saħħa u ċaw, nisimgħu storja oħra. Saħħa u ċaw, daċċas ma nitilfux. Saħħa tfal. Bewsa minn għandi għalikom tfal. U ma nan Giuseppe wkoll, issa Giuseppe. Inħabkom tfal.